Se tkun qed tinħareġ sejħa ta' €250,000 sabiex 10 binjiet tal-gvern jiġu mamra b'pannelli fotovoltaiċi, b'kull applikazzjoni għas-sejħa se tilħaq il-massimu ta' madwar €25,000. Il-Ministru Miriam Dalli spjegat kif din l-inizjattiva tkompli tħeġġeġ l-użu tal-enerġija rinnovabbli hekk kif il-Gvern għandu dmir li jmexxi bl-eżempju f'dan il-qasam. Dr. Dalli sostniet kif dan l-impenn tal-Gvern mhux biss se jgħin għad-dekarbonizzazzjoni ta' Malta, iżda tgħin ukoll biex tnaqqas id-dipendenza fuq sorsi tal-enerġija li mhumiex rinnovabbli. Dan l-investiment qegħdin naraw li nkunu nistgħu ninvestu f'min tal-inqas 10 proġetti differenti fuq binjiet tal-Gvern biex anke dawn il-binjiet tal-Gvern ikunu qegħdin jgħinu ħalli jkollna aktar sorsi ta' enerġija rinnovabbli. Ifisser li jkollna enerġija aktar nadifa u jfisser ukoll li jkollna enerġija bi prezz ħafna iktar orħos anki għall binjiet tal-Gvern. Il-Ministru Miriam Dalli qaret ukoll kif din l-inizjattiva hija xhieda li l-Gvern qed jindirizza t-tibdil fil-klima filwaqt li jassigura stabbilità fis-sorsi tal-enerġija. Intant il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma Manuel Sapiano qal kif din l-inizjattiva hija biss parti minn kullana ta' proġetti favur l-użu tal-enerġija rinnovabbli. Din il-miżura tikkumplementa inizjattivi oħra li s-settur pubbliku qed jieħu bħal dawk ta' remote working u dawk għall-trasport intelligenti sabiex bekk jagħmel l-operat tiegħu iktar sostenibbli u jgħin il-pajjiż jilħaq it-tragwardi tiegħu għall-2030. Din l-inizjattiva se tkun qed tolqot ukoll 3 miri tal-ġnus magħquda l-iżvilupp sostenibbli u għalhekk ministeri, dipartimenti tal-Gvern u entitajiet pubbliċi huma kollha mħeġġa sabiex japplikaw għal din l-inizjattiva.